L-istħarriġ tal-ħadd tal-Malta Today ħalla iżjed disgwit fil-Partit Nazzjonalista. F'ritratti li waslu għand One News mill-midja soċjali bosta orow id-dwejja u l-apatija fil-partit ta' Bernard Grech. B'reazzjoni għal dan l-istħarriġ, partitarju kiteb li xi ħaġa trid issir illum qabel għada. Bi pressjoni li jirkab Bernard Grech, il-mażul tal-establishment li sena ilu minħabba riżultati fis-surveys ħapost lil Adrian Delija, dlonk xi ħadd qal biex ma jippuntawx is-swaba lej il-kap iżda lej 17 Blue Heroes. Appella lil Blue Heroes sabiex iwarbu immedjatament. Oħra tissimpatizza ma ta' Simon Busuttil qalet sabiex ta' Delija ma jibqgħux ikomplu jxowxu u li moħħhom biss f'tal-Blue Heroes. Dlonk xi ħadd weġiba u qalilha li l-partit qiegħed f'dan l-istat minħabba l-Blue Heroes u qal li l-kap missu laqqas iħallihom joħorġu għall-elezzjoni. Ħadd ieħor qal li issa tard wisq għax Delija diġà tneħħa u minflok misshom tneħħew it-tradituri biex il-partit jimxi l-qudiem. Oħra qaltilhom li dak li tiżra taħsad. Ieħor qal li inutli li ssir xi ħaġa għax il-partit qed jitmexxa mill-magna tal-partit u mhux minn Bernard Grech. Dan fil-waqt li fuq il-medja soċjali persuna oħra staqsit x'kap u Bernard Grech u qalet li Grech irid itir il-barra kif joħroġ ir-riżultat tal-elezzjoni. Komplit tajt li Bernard Grech xeba jagħmel żbalji. Partitarja nazzjonalista oħra b'mod sarkastiku qalet li kollha iqattu x-xahar xulxin, qalet kif il-politiċi nazzjonalisti kollha jilħqu l-lan personali u xejn aktar. Ieħor qal li issa kollu għal xejn u jistennew sakemm tgħaddi l-elezzjoni sabiex Bernard Grech jitlaq minn kap. U oħra komplit tajt li l-Partit Nazzjonalista tkisser bejniethom. Intant xi ħadd ieħor li waqrib l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija fakkar li nazzjonalisti dwar meta is-17 Blue Heroes marru għand il-President biex iwarbu lil Adrian Delija minħabba surveys negattivi. Lil dawn irrefera għalihom bħala tradituri u fil-grupp qallhom sabiex jerġgħu imorru għand il-President b'Kris Pereġim kollox.